Il-Prim Ministru Robert Abela għandu fiduċja sħiħa u assoluta fil-Ministru Byron Camilleri. Dan sostneħ f'intervent telefoniku fuq il-medja tal-Labor wara l-aħħar allegazzjonijiet li ħarġu u li jkomplu jixħtu aktar toqol fuq il-Ministeru tal-Intern, Ministeru li għal dawn l-aħħar snin kien responsabbli minnu Camilleri. Minkejja l-iskandli kollha li seħħu taħt Byron Camilleri, minkejja tibdil ta' 3 diretturi tal-ħabs Belix Dalli kif imprinkaw u issa Christier Zma li wkoll għandu skandlu reċenti marbut miegħu. Minkejja l-kriżi f'identità u issa allegatament rekket fih dan il-leża, il-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendi lil Byron Camilleri. Ta' minkejja wkoll li taħt it-tmexxija tal-Ministru Byron Camilleri, l-inkjesta Valencia sabet lill-Istat ħati illi falla lil Bernice Cassar illi kawża ta' inkompetenza waslet sabiex inqatlet mir-raġel tagħha. Minkejja dan kollu, il-Ministru Byron Camilleri għadu ma refa l-ebda responsabbiltà politika għad-differenza ta' ftit oħrajn. Bil-Prim Ministru jisħaq illi Camilleri huwa integru u għandu fiduċja fih. Attakk frontali u baxx fuq il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri li huwa magħruf għall-integrità tiegħu, magħruf għar-rettezza tiegħu u s-serjetà tiegħu u l-mod dedikat kif iwettaq xidmietu li ntenni il-fiduċja sħiħa u assoluta fih. Surrealment, għattini ġimgħa konsekuttiva Robert Abela naqas milli indirizzat ħassib illi l-iskandlu fih dan identità qed iġib miegħu skandlu illi jaf ikollu riperkussjonijiet diplomatiċi u li bħala mexxej ta' pajjiż u mhux qed jindirizza tal-inqas b'mod pubbliku. Dan kif jidher illi hawn persuni barranin illi kisbu dokumenti ta' żwieġ folots u ID cards folots b'indirizzi ta' ċittadini Maltin u Awġin miktubin fuq isimhom. Allegatament dan sar minn rekket fih dan identità u li permezz ta' dawn id-dokumenti dawn il-persuni jistgħu jsifru bil-libertà kollha fl-Unjoni Ewropea. Intant, għal darb'oħra ċaħat l-allegazzjonijiet magħmula mill-avukat Jason Azzopardi fil-konfront tiegħu brabta mal-allegat skandlu fil-leża madanakollu sissa Abela għadu ma fetaħ ebda libel biex ingħadda f'ismu. Finalment, Robert Abela oġob jattakka b'mod partiġan lil Partit Nazzjonalista fejn insista illi hemm min qed jiġbed l-ispak. Ironikament fl-aħħar ġimgħat l-unika spak illi der jinġibet kien propju fih dan iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. E kif wara r-riżultat elettorali ta' 8 ta' Ġunju, Robert Abela spiċċa waħdu u abbandonat. Sfurzat kollu miegħu nies magħrufin illi mhux ġejjin mill-klikka tiegħu imma ta' Joseph Muscat. Spak miġbut tant illi spiċċa kostret idaħħal lura lil Rożjen Kutajjar għax ta' Muscat riedu hekk. Intant, sissa Robert Abela għadu qed jirrifjuta illi għamel intervista one-to-one ma' Net News bħalma diġà għamel ma' kmamar ta' aħbarijiet oħrajn fl-aħħar ġimgħat.